il-perception ta' ħafna miż-żgħażagħ tagħna u minn ġenerazzjoni li tiela. Meta semmilhom knisja, xi jfisser? Il-knisja kontra l-abort, knisja kontra d-divorzju, knisja kontra l-eutanasja u l-abużi sesswali. Illum is-saċerdot ukoll qed jiġi bħala l-perception tagħhom anke ta' saċerdot hija li saċerdot hija dak jista' jabbuża tfal. Li huwa pedofilu. Jiġifieri din hija realtà. U naħseb issir edukazzjoni ċara fuqha li mhux kull saċerdot hu hekk. Jiġifieri it's unfair bħalma dejjem ngħidu li titfa' kulħadd f'keffa waħda. Qed nisimgħu b'abbużi sesswali fih dan il-Knisja anke mill-membru tal-kleru. Li isna dejjem nassoċjaw l-abbuż ma' dik il-ħaġa, ġifieri isu l-abbuż biss jagħmluh is-saċerdoti u abbuż sesswali ma' tfal u mal-abbatini. Isna n-nies meta semmilhom l-abbuż jiġu ġa moħħhom. Is-saċerdoti li abbużaw it-tfal. Mentri riċerkaturi mod differenti li l-ammont ta' abbużi jsiru fil-familja u membri tal-familja u ħbieb tal-familja. Dak jiġifieri l-iktar każijiet li persentaġġ li nsibu huwa dak. Ovvjament għandna tal-Knisja wkoll. Ġifieri li we have to be aware li huwa ċar li daw affarijiet seħħew u m'għandniex l-ebda garanzija li mhux qed iseħħu. Hemm żewġ affarijiet. Għax inti għandek il-pedofilija li bniedem ikun inklinat lejn it-tfal. Ġifieri u dik hija każijiet li nisimgħu jkunu taħt l-età hija pedofilija. Però issa tgħidli għalfejn dejjem il-maġġoranza nsibu subien. Kellna wkoll saċerdoti li abbużaw bniet. Interessanti ħafna tara l-pattern tal-grooming li jsir. Il-mod kif hu jibda jaċċessa t-tifel jew tifla biex jasal fejn għandu jasal, tara l-istess pattern jużah ma' tfal l-oħra. Once li juża pattern biex jaċċessa u ħadimlu dak il-pattern, jibqa' jużah ma' tfal l-oħra. Ma daw il-każijiet tal-abużi ħallu dejjem feriti. U l-akbar ferita jħalluha fuq il-vittma u l-familja tagħhom. Il-Knisja anke bħala saċerdot, meta jkun hemm każ iva nikkundanna dak l-aġġir li sar u l-ħsara li saret. Alla ħares aħna nagħtu l-barka jew nagħlqu għajnejna u widnejna quddiem dawn ir-realtajiet. Għax ikunu qed inkun meta inti jiena ġiet persuna għandi u qalt li smani hekk u hekk. Jiena jekk ma nieħux azzjoni qed inkun kompliċi. L-Archers of Monsignor Giuseppe Merċieqa kien wieħed mill-ewwel isfijiet li waqqaf Safeguarding Commission. Ġil-Knisja f'Malta dejjem issa ħadetha bis-serjetà din il-ħaġa. Fil-fatt illum is-Safeguarding Commission tal-Knisja mhix immexxija minn membru tal-kleru. Illum immexxija mill-lajċi. Jiġifieri biex ikun hemm iktar trasparenza fil-proċess ta' rapporti, ta' investigazzjonijiet, ta' għajnuna. Jiġifieri llum anke l-Knisja qed tafda wkoll din il-missjoni mal-lajċi. Jiena nħossa li qed tqarraq b'dak li jkun, tqarraq bil-vittma meta tieħi l-flus. Għax bil-flus mi se sewwilu xejn. Ma se sewwilu xejn. Jiġifieri jiena lija ikun ta' disprezz lejn il-vittma ta' abbuż sesswali li ttieha l-flus bħala kumpens. U ħaġa li aħna wkoll illum qegħdin nisimgħu ċertu każijiet ħafna ngħidulek għalfejn qed nisimgħu b'każijiet li ġraw 10 sena ilu, 15 sena ilu, 20 sena ilu. Il-fatt huwa li il-kultura ma tgħinx. Eżempju, jekk aħna qegħdin ngħixu f'kultura li s-saċerdot intelaq fuq pedestal u bħal speċi huwa bniedem li huwa bniedem ta' Alla vera, huwa konsagrat lil Alla. Imma issu kellna għaddejna minn perjodu li fil-kultura tas-soċjetà Maltija is-saċerdot ifisser kollox. Allura kif jista' jkun saċerdot jagħmel hekk li t-tifel qed jikdeb? Inkellek tur iktar jekk is-saċerdot ikun ħabib tal-familja u t-tifel jew it-tifla li qed jiġu abbużati jibżgħu jitkellmu anke minħabba l-familja. U jekk il-familja tinduna, tibża titkellem għax jista' jkun li s-soċjetà dak iż-żmien
kienet toħodha kontrihom. Ma jekk jiġi xi ħadd, jiġi xi tifel jew xi tifla d-dar u jgħid pereżempju kien hemm xi ħadd mis-parti ġenitali tiegħi. Jiena ninkwita kieku bħala ġenitur u nistaqsi u nindaga. Jien nemmen li l-ewwel tip ta' ġustizzja mal-vittmi huwa li tisma' il-ġerħa tagħhom. Ġifieri jekk il-Knisja, nisma' bħala Knisja, jekk il-Knisja mhix lesta tisma' il-ferita tagħhom minn xi għaddew u l-kriżi li għaddew minnha, allura nkunu qed infallu. Jiena l-appell tiegħi huwa dejjem li tfittex l-għajnuna. Hija weġa ta' qalb għalina li min jistudja dawn l-affarijiet u min qiegħed jaħdem f'dan il-kamp. Li tkun hemm persuna li għaddiet minn esperjenza ta' abbuż u qatt ma fitxet l-għajnuna. U għax dawn kun qed iġorru bagalja tqila li faċilment ukoll tibblokkalhom ċertu deċiżjonijiet fil-ħajja tagħhom, tħalli effett ukoll kif għadt f'relazzjonijiet anke ta' żwieġ, eċetera, eċetera. U għalhekk jiena l-appell tiegħi huwa żewġ affarijiet. Tfittex l-għajnuna u li ssir ġustizzja. Għax bil-ġustizzja, jekk issir ġustizzja miegħek, inti li inti vittma, kapaċi qed tgħin il-vittmi oħrajn. Tiegħu tippreveni milli jkollna iktar vittmi.